It-Tnejn wara nofsinhar il-Ministru Tonio Fenech iddeskriva ir-rwol li kellu l-Ministeru tiegħu fl-investigazzjoni dwar Aikon Limited bħala dik ta' pustier. Il-task tagħkom bħala Ministeru il-proġett kontu ġast speċi enforcement just enforcement. Dan hu responsabilità tagħna. U dawn id-dokumenti u għaw irrid nenfasizza marru dritt anti-tax compliance unit. La iżda f'diskussjoni fuq ix-xandir tal-istat mad-deputat laburista Chris Cardona ikkontradixxa din il-verżjoni meta ippreżenta korrispondenza li għaddiet bejn il-kap tas-segretarjat tiegħu u l-kap tat-tax compliance unit. F'din il-korrespondenza datata 25 ta' Wissu 2011, il-kap tat-tax compliance unit qal il-kap tas-segretarjat tal-Ministru li probabbilment il-beneficjarju ta' Aikon Limited huwa Malti. Din il-korrespondenza tkompli tgħid pero jekk inti għandek aktar informazzjoni dwar minnu shareholder, l-azzjonist, aħħari, għaddinna l-informazzjoni. Il-kap għadda din l-informazzjoni direttament l-George Farrugia. U George Farrugia jiktiblu will do. Iġifieri sa jiddeterminaw min huma il-beneficial shareholders fl-investigazzjoni. Mela, jiena, din hija l-uniku email li teżisti fuq dan il-każ fil-Ministeru. Min hemm l-investigazzjoni qed issir mit-Tax Compliance Unit, ovvjament taħt it-talba tal-kap tas-sigurtà ta' pajjiżna. Nerġa' nenfasizza alla ħares jien nindaħal. Però kont taf li hija Aikon Limited? Imma Aikon, nerġa' nenfasizza. Kont taf li kienet Aikon Limited? Qiegħda miktuba f'dik l-email. Chris, tini naqra ċans. Il-kap tas-segretarjat tiegħek ġibi għalik l-email. Jibqa' jdawwar l-argument. Le mhux qed iddawwar xejn. Taf, hemm Aikon Limited, nara minn hawnhekk miktuba. Ma di mhux li l-indirizzata din email. Meta ġiet għandek di? Tlabta lill-kap tas-segretarjat tiegħi se nagħmlu nofs wara meta ġej fuq il-programm taħseb ma nitlob biex. Issa, ngħidlek meta tlab. ma ddilekx kopja tagħha dik jiġifieri. Le. Ma ddilekx kopja tagħha. U ma kellux għalfejn. Kulħadd, barra mhux tiegħek. It-Tnejn wara nofsinhar Tonio Fenech irrefera għal każ bħala informazzjoni li waslet fil-Ministeru tiegħu. Kont ċar illi f'Awwissu tal-2011 il-Ministeru kien irċieva informazzjoni dwar nuqqas ta' dikjarazzjoni korretta ta' dħul tal-kumpanija Aikon Limited. It-tlieta filgħodu iżda din l-informazzjoni saret kaxxa. Jien suppost dik il-kaxxa li kienet intiża li tmur anti-tax compliance unit kelli niftaħa għall-kurżità tiegħi, għall-kurżità biex inkun naf x'fiha. Tonio Fenech baqa' jisħaq li hu ma daħħalx fil-każ għaliex mhuwiex kurżitajr. Dikjarazzjoni li tistona mal-fatt li fik li stess din kienet l-ewwel darba f'9 snin lilu fil-gabinett li ka stressa qudiemu mis-servizzi segreti. Fil-perjodu li responsabbli jiena l-ewwel darba li naf li l-kap tas-sigurtà talab investigazzjoni speċifika. Wara li baqa' jaħrab milli jgħid jekk dan il-każ li involvi lil George Farrugia inġibx għall-attenzjoni tal-gabinett qabel kien deċiż li jingħata l-proklama, bħalma diġà għamel Ostingat, Tonio Fenech infexxa akkuża lil Partit Laburista li qed iwettaq frame-up. Sewa qal Ostingat, intom intiżi biss biex tagħmlu frame-up. Mela. U tiffintaw il-każijiet biex tgħidu li tagħmlu frame-up.